Kulħadd vuċi waħda biex toħroġ il-verità kollha biex issir ġustizzja mal-familja ta' Jean Paul Sofija. Kien dan is-sentiment komuni tal-folla numeruża li tnejn filgħaxija inġabret fil-Belt Valletta għal velja li sejħet il-familja ta' dan iż-żagħżugħ, velja illi saret bħala festa ta' mħabba lejn Jean Paul Sofija. Biżabel Bonnici tgħid li r-rebħa tagħhom li ssir inkjesta pubblika hija biss l-ewwel pass sabiex tinkixef il-verità kollha, ħalli fil-futur ma jseħħux iktar inċidenti fuq il-post tax-xogħol, partikolarment f'siti ta' kostruzzjoni. Dan huwa l-bidu, nixtiequ nkomplu naħdmu ovvjament biex ikollna liġijiet aħjar, biex kemm jista' jkun fl-aħħar tas-sena l-istatistika tkun dejjem inqas mis-sena ta' qabel. Nuhu pjaċir kikun ara zero, dik il-mixja tiegħi. Biex ma jmut ħadd, ħalli jibni ma jkunx mital xejn. Net News kien preżenti għal din il-velja fejn staqsa li l-eluf miġbura dwar kif iħossuhom issa li Robert Abela kellu jċedi u jsejjaħ għall-inkjesta pubblika wara l-pressjoni kbira li saritlu. About time, li ħajamilha issa. I'm not surprised li kellu jċedi. Għax kienet mozzjoni tal-PN ma rridux jaqblu u l-lum iva. Bissu għamela qabel mhux issa. L-enneżima U-turn. Naħseb li rrifletta sow u speċi jgħid I have to do the right thing. And doing the right thing is the public inquiry. Jekk il-General Case Union iddikjarat li ġejja u l-lejla, pożizzjoni diffiċli ħafna hux. Mhix l-ewwel U-turn li għamelu, naħseb ħass pressjoni kbira. Missur mill-ewwel dal-affarijiet hu. Meta jmut lek tifel mhux ċajta. Kella tsir fl-ewwel pass mill-ewwel. Kif qed isir isu government by Facebook, jiġifieri jieħu idea ta' x'qed jiġri fuq social media u jirreaġixxi accordingly. ċedew għal pressjoni pubblika, naħseb ma kienux qegħdin jistennew li ħajkun hawn dil backlash u din ir-rabja kollha. Kif dar lura ma nafx tip ta' fiduċja tista' żżomm ġo fih. Bin-nies preżenti waslu messaġġ b'saħħtu sabiex ikun hemm iktar sigurtà għal ħaddiema. Huwa importanti li l-vuċi tal-poplu Malti Wawċi li jgħid isma' daqshekk qarreba li qed titfen il-pajjiżna qed toqtol il-ħaddiema. Jiena bħala bniedem li naħdem fil-kostruzzjoni wkoll kienet azzjoni inkwetanti ħafna lejja, da stajt kontin sa dak kulħadd. Hawnhekk kulħadd qed juri illi jrid il-ġustizzja, il-kuluri ta' politika mhux importanti. Rajna kif il-gvern kellu ibiddel id-direzzjoni bħala l-ewwel pass, imma fadal ħafna iktar x'isir. Is-sigurtà tagħna fuq il-post tax-xogħol marret lura ħafna, f'dal aħħar żmien marret lura ħafna, aħna li naħdmu fil-kostruzzjoni jisna maħna xejn speċajna. Din il-velja kellha l-appoġġ ta' bosta personalitajiet u għaqdiet fosthom unions, professjonisti, akademiċi, żgħażagħ, NGOs u s-soċjetà ċivili. Preżenti kien hemm ukoll raba tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja u familji li fl-aħħar snin missew ma' traċedji f'siti ta' kostruzzjoni.